Fondazzjoni Darilena hija fondazzjoni għandha tliet fondaturi li huma l-Gvern ta' Malta taħt il-Ministeru tat-Tfal u Solidarità Soċjali, Caritas Malta u Beata Brizzi Foundation. Dik kienet inizjattiva tal-ħaddiema li jissieħbu f'Union. Il-ftehim kien ftehim mexxej ħafna u bekk aħna nawguraw li dan il-ftehim il-kundizzjoni tal-ħaddiema ittejbu u nkomplu nibnu biex insaħħu nsalvagwardjaw l-standards tal-postijiet tax-xogħol tagħna. Verament sodisfatt li għamilna dal-ftehim kollettiv għal raġuni li din l-entità hija a public social partnership. Hija fondazzjoni fejn naraw l-intervent ta' diversi stakeholders sabiex jilħqu għan soċjali, dak li jilqgħu n-nies li jkollhom diffikultajiet li m'għandhomx djar, dawk li huma homeless. Hija entità li tilqa' nies kemm short term u anke long term u għal daqstant il-ħaddiema jagħmlu minn qalbhom biex jgħinu il dawn l-individwi. Mhuwiex xogħol faċli ovvjament hemm id-diffikultajiet soċjali tagħhom, il-ħaddiema li hemmhekk jaħdmu huma nies li tassew ħossu l-qalb għalihom li jkunu dejjem hemmhekk magħhom u jgħixu magħhom f'dawn id-djar għax dil-fondazzjoni tirkorpora fiha 3 djar. Għaldaqstant dan il-ftehim kollettiv rajna li dmirijiet li huma din jilħqu il-qalb soċjali li għandhom dawn il-ħaddiema jkun kumpensat fi ftehim kollettiv. Ftehim kollettiv fejn rajna l-special paid leave tagħhom, anke arranġamenti oħra ta' special unpaid leave u anke l-pakkett finanzjarju u arranġamenti oħra. Dan kollu ħajgwadanjaw minnu l-ħaddiema għal dawn is-snin li ġejjin u nħarsu l-qoddim sabiex inkomplu nsaħħu lil din l-entità u ċ-ċittadini tagħna kollha.